Wasalna f'punt fejn jekk ma titkellimx mal-medja jinsowk għal kollox. Hekk sostniet il-mara ta' Christian De Gabriele, surġent tal-Armata ta' 35 sena, illi nqatel wara li ntlaqat frasu minn mutur ta' dajsa waqt illi kienet jodos. Dan seħ senilu u sissa Catherine De Gabriele għadha qed tistenna li l-inkjesta maġisterjali tiġi konkluża. F'intervista mal-Journal Times of Malta appellat lil kull min jista' b'xi mod ikollu informazzjoni dwar dan il-każ sabiex javviċina lill-awtoritajiet anke b'mod anonimu ħalli ssir ġustizzja ma' Christian. Il-mara ta' Christian De Gabriele stqarret illi tittama li xi darba tkun taf x'ġara eżattament kif saħqet illi r-raġel tagħha miet waħdu. Insistiet illi trid tkun taf x'wassal għall-mewt tiegħu. Naf il-waqt illi qalet illi ġimgħa wara oħra l-avukat tagħha jiċċekkja fejn waslu l-investigazzjonijiet madankollu m'hemm l-ebda aħbar dwar xi żviluppi mill-maġistrat. Catherine De Gabriele saħqet li f'dan il-pajjiż wasalna f'punt fejn jekk ma tkellimx lill-medja jinsowk u titħalla tħabbat wiċċek ma' trauma u luġieħ waħdek. Waqt li tiġri wara s-sistema biex ittik it-tweġibiet. Minflok ma s-sistema tajnek tirkupra mit-telfa. Christian De Gabriele miet fil-11 ta' Awwissu tas-sena l-oħra meta tlaqat minn dajsa waqt li kien qed jodos fiż-żona bejn Buġibba u l-Gżejjer ta' San Pawl. Huwa kien irrapportat nieqes u nstab fl-għodwa ta' 12 ta' Awwissu grazzi għal tfittxija li saret mill-Forzi Armati ta' Malta. Catherine De Gabriele insistiet li r-raġel tagħha kellu ħajtu maħtufa inġustament u l-ħajjita u speċjalment ħajjet binta inqalbet ta' taħt fuq għal dejjem. Għalhekk trid it-tweġibiet, trid illi verament issir ġustizzja.